Jekkux il-valletta ta' samit, il fira tal-ktieb jew xikun xi ċert dar il-Mediterran hija lok ideali. Iżda minkej dan kienet għadha teżisti diffikultà li f'post stant prestiġju u għalja seta' jsiru attivitajiet fl-istess ħin. Dan minħabba problema ta' ħsejjes xi li jissa is-solvit. Il-ħamis filodu kienet inaugurata s-sistema ta' soundproofing bejn sala La u sala Republika b'investiment ta' 130.000 euro. Permet dan l-investiment sa ċentru jistaj l-attivitajiet diversi fl-istess ħin, grazzi għal din s-sistema li sejġi eliminat l-inkonvenient li l-ħos jinstema minn sala għall-oħra. Meta l-Ministru ta' Turizmu żar il-post ċermen ta' ċentru tal-konferenzi Kenneth Spiteri, spiega kif ix-xogħlijiet saru mingħajr ebda pat fuq il-binja storika jew l-operat matul ix-xogħlijiet. Ħaġa oħra li inawgurajna u lestejna issa dis-sena il-soundproofing system. Aħna għawek problema ta' sound spillage fej ma se ta' il-sala il-Republika fil fej kunem il-teatru ma' events oħra li jisiru fissuali l oħrajn Minħabba sound spillage, minħabba l-muzika li jitelle fi diskorsi tal tal-konferenz li jisiru waqt ċikla jew gala dinne. Il-Ministru Edward Zamit jisfakkar kif dan mux l-uniku investiment din s-sena. Kine koll installazzjoni ta' sistema li tissu plix il-kurrent elettriku ġewa ċentru, u sistema ġdida u moderna fis sala ta' Republika. Kif ukoll installazzjoni ta' sistema ġdida u ta' kondizjonata fis sagram fermerija. Bek l-użu ta' dan ċentru għal matul is-sena kollha. Dan seħb investiment ta' 430.000 euro minn fondi ġej mill-profitti ġenerati minn din l-entità nifsa. Ta' min l-sena l-ohra ġew madwar 11.000 delegat barrani u sal aħħar ta' settembru ta' din sena, il-numru ta' delegati barranin li zaru ċentru sabiex jattendu x, x konferenzi u avvenimenti l axħar għal madwar 7.600 persuna.